Li mi dik il-qata xar illi jew għamlu ilek jew għamilta inti minn rajk illi hija tal-mistħija u ma terġax tgħaddi minna li ma kienet l-arqata ta' xar li qatt kellek. Min se jibda? Ma tanġa. Ibdi inti ġus ħalli tkompli ma' Merilin. Darba ħanajdlek. Darba konna xajra insomma. U ġet Merilin u qatat li xaraj. U qatat li. Sorry, jien li nafna għal Merilin immi ġnuna. Jien ma ħalix naqta li xari kieku, għalli għal ma nix naqta li. Jien nafduwa jen. Tafduwa. Ma għattila baxxijili u baxxitili. Għax kun tajra xol għanti senjura. U kif mort. Għalt li jem xamil. ċabit lek mela. Għalt li jem xamil. Tu għatatili isni ta' tifil ta' imma tijak demek nafa na għasira. Tijaj imma tijaj kalli ħafna nukli. U ġitni lixxa. U għalla u l-bejt niskajat l xil Marija Madu fi għamil tlej. Għalti mux inti ritta baxxa. Janka baxxajtiluk. Imma baxxitilek bil-magna ek, għaxritilek. Bil-magna mala, mux bid-zero ta' don, imma ġitni. Bħal-klib. Isni ta' tifil. Femni, tortijak. Tafda l-Merilin biex taqtalek xarek. U għawnek nishtiqu namlu avvis nazjonali, jek tiġi Merilin biex taqtalkom xarkom, tħallu ix. U bħala zeba ġiri tajtu xie kulur jinnaf xie pink jiexer jew ek. La, imma bħal abjot utna, abjot. Abjot utna. Tajjeb, u meta purant il-hairdresser dak ti tazillu l-kulur kollu utna. Ma kif ta' naturali. Minnu. Naturali tijaj. Għadja xabjat, all right. U il-portieri bħatta pejt. Il-portieri bħatta pejt? La portieri blawni ta' salot. Ta' pejt fuq il-blawn imma fjurajt. All right, fjurajt.